meta nżilna lura mill-Ingilterra, morna noqogħdu fid-dar tom il-mara. U dak kien Bormla. U kellna Garigora fuq il-bejt u kelli German Shepherd dak iż-żmien. U German Shepherd dejjem bil-bib miftuħ biex kun jista' jagħmel l-affarijiet tiegħu jaqbad jitla' fuq il-bejt. Ma qgħodx qajjimni bil-lejl da biex qgħod niftaħlu fuq il-bejt. U ġrat darbtej di ma rajt xejn, ma rajt assolutament xejn, però għamilt 1+1. Għax waqt tibda tiftakar ċertu affarijiet li tgħaddi minnhom. Dak kelli t-tifel jiena dak iż-żmien kemm kellu? Sentej? Sena u nofs sentej. U xamni tela fuq il-bejt u tela warajja. Garigore, ġifieri tinsix l għandek pedistermu fejn iżomm m'għandek xejn. Il-kelb kien miegħi fuq il-bejt. Kif raħ il-kelb biex jifraħ bih mar. U l-post tiegħu letteralment għamillu hekk fuq hawn. U t-tifel qed naraħ jinqata saqajh il-fuq ġifieri nieżel. Jiena dak il-ħin qed niżel ġal-bokka da tat-taraġ. Fimt? Daqshekk it-tifel ma rajtux iktar. Tlaqt. Kif wasalt, nara t-tifel tiela jitħaq. Tiela t-taraġ ġifieri su xejn mu xejn. Assja? Laqqas jikbi, xejn mu xejn. Għannaqtu miegħi. Qedlu ma ridekx il-bambina l-issa lilek. Insomma nżilt. Xift it-tażmien wara. Niżel it-taraċina u letteralment xi ħadd jisumbultani. U jiena tort beklem ħażin, qedlu ħadd tipprova twaqqani li ma kontx tieħdu bla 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 bla. Imma lettar ħassejt li xi ħadd ġifieri jimbut ma rajt xejn, però ħassejt li xi ħadd. Ħassejt paridejn jew paridej jimbuttawni. Bħal meta bniedem jimbuttak kif konna nagħmlu l-iskola jimbuttak minn wara. Letteralment ġifieri, imma l-ħadd peress il-Garigor mhux wiesa' tilħaq iżomm mal-ħajt mingħajr ma trid, fimt? Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.